Father, I place into your hands the times that I've been through. Father, I place into your hands the way that I should go, for I know I always can trust you. Father, I place into your hands my friends and family. Father, I place into your hands the things that trouble me. Father, I place into your hands the person I would be, for I know I always can trust. Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor Alla huwa mħabba. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum eżis semmija se nkomplu l-aħħar parti tas-sigriet tar-rebħa ta' Ġożwe fejn ħallejna l-aħħar darba. Imbagħad hekk ngħaddu anki għal telfa li huwa ġarrab li din tista' tgħinna ħalli nifhmu għaliex nitilfu aħna wkoll fil-ħajja tagħna. Edna li Ġożwe Alla għamlu bħala mexxej tal-poplu tiegħu u qudiemu għandu Ġeriko li hija belt li huma jridu jirbħu. Jekk tiftakru għedtilkom li l-mulej għallhom xi ħaġa stramba, għallhom ħalli jduru 6 darbiet madwar il-belt u jserħu moħħhom għaliex fis-7 jum u se jwaqqa il-ħitan ta' Ġeriko. Alla rrid jgħidilhom xi ħaġa fundamentali li r-rebħa hija rigal u x-xogħol tagħhom huwa li jobdu, jistennew u jafdaw. X'għamlu huma biex rebħu? Għamlu 3 affarijiet interessanti ħafna li ninsibuha fil-ktieb ta' Ġożwe kapitlu 6 vers 10. Ġożwe ordna lil poplu għallhom hekk ara, tajtux u semmawx leħenkom u tħallu ebda kelma toħroġ minn fomkom sa dakinhar li ngħidilkom, għajtu, imbagħad għajtu. L-ewwel ħaġa li jagħmlu ħalli huma setgħu jirbħu min-naħa tagħhom biex ingħidlek għax għamel kollox Alla, imma min-naħa tagħhom li jagħmlu hi għadu kwieti. U aħna eżis semmija ħafna drabi ingergru wisq u ngergru b'tali mod li kulħadd ikun jaf bil-problema tagħna. Hawnhekk għandna trik ħafna iktar sempliċi u sabiħ. Gerger kemm trid, għajjat kemm trid, però ma' Alla. Eqret kemm trid, però ma' Alla, mhux teqret mal-oħrajn, mhux tgerger mal-oħrajn, mhux tipprova tiġbed is-simpatija tal-oħrajn, tipprova toqgħod titbekka ħalli kulħadd jgħadrek. Mur tbekka mela le, mur iġbed is-simpatija mela le, imma ta' min? Ta' Alla. Għax huwa wara kollox li jifhmek. L-oħrajn 5 minuti wara li tkun qedtilhom il-problema ikunu diġà nsewa. Mhux għax huma ħżiena ta', imma għax huma għandhom il-problemi tagħhom xi ġorru. Jekk ikollok luġieħ dak il-ħin, ħlef luġieħ tiegħek ma tarax. Aħna għandna qalbna tuġana wkoll, u allura ma nistgħux nagħtu każ ħafna tal-oħrajn. Nagħtu każ forsi għal 5 minuti, però malli luġieħ tiegħi jibda, nerġa' nibda naħseb fuq innifsi. Mhux għax aħna ħżiena ta', imma għax aħna hekk mibnijin. Allura importanti ħafna inti li qed tismani, ma toqgħodx tajjat ħafna u ssemma liħnek. Toqgħodx titkarrab, toqgħodx tgħid li inti miskina mal-oħrajn. Mur ngħid li inti miskina ma' Alla jekk trid. Huwa jifhmek, huwa jgħadrek. Kultant tkun imnikta ta' wara xi tajjira minn xi ħadd u tħoss il-mulej jgħidlek, ejja f'xi kappella kellimni ftit. U int forsi twieġeb u lex kappella. U tmur tiftaħ qalbek ma' xi ħadd ieħor li tant tafda fih u dejjem żammijak, però ssib li dan beda jżomm ma' dik li għajritek. U int naturalment toħroġ minn hemm iktar imbikma. U hemm dak il-ħin tirrealizza kemm kont bela. Iva bela fil-bluwa tiegħek mort issemma leħnek u tfittex il-faraġ mingħand in-nies meta Ġesu Kristu kien qed jgħidlek u jistiednek. Ejja fittex il-faraġ għandi. Mela, l-ewwel sigriet tar-rebħa huwa propju oqgħod sikta. U jekk trid, għajjat imma ma' Alla.
It-tieni sigriet tar-rebħa eżis semmija huwa vers 20. U għajat il-poplu meta qallhom Ġożwe daqqew it-trombi u malli l-poplu sema d-daqq ta' trombi għajtu għajta kbira u l-ħitan waqgħu u l-poplu telaq għall-belt kulħadd minn fejn kien u qabdu il-belt f'idejhom. Dan kien it-tieni sigriet mela li jobdew. L-ewwel li tiskot, it-tieni li tobdi. Għajtu meta qallhom Ġożwe mhux qabel, għajtu meta Ġożwe daqq it-tromba u għax bdew l-anġli waqqgħu il-ħitan. Din hija importanti ħafna lina għaliex waħda mill-affarijiet li x-xitan qiegħed jisirqilna hija l-ubbidjenza. Ftit issib nies li jobdu, sakemm nifhem dak li qed jgħiduli, allura forsi nibqgħu nobdi u nagħmlu. Sakemm meta jiena ma nifhimx dak li qed jgħiduli, allura ma nagħmlux. Jew jekk nagħmlu, però ma nqedx qalbi hemmhekk, allura ma qed nagħmlu xejn. Jekk jiena nobdi sakemm jiena nifhem, jiena nkun qed nobdi lil moħħi u mhux lil Alla. L-ubbidjenza qiegħda meta jiena nagħmel xi ħaġa li jiena ma nifhimix għax jiena nara li hemmhekk hemm Alla. Ovvjament għax kieku mhux vera ma nagħmilix. Għodu attenti eżis semmija għax ix-xitan qed jisirqilna din l-ubbidjenza. U l-ubbidjenza seraqilna għaliex l-ubbidjenza hija l-aktar ħaġa marbuta mal-fidi. Mela t-tieni sigriet u li tobdi. It-tielet sigriet ovvjament huwa li tafdaw. Tgħaddi l-problemi lilu imbagħad tistenna. Hemm stennija fil-fidi li hija fundamentali li ma tistax tgħaddi mingħajrha. U għaliex tistenna? Għax inti ma tafx x'inhuwa l-proġett kollu ta' Alla. Wieħed awtur ta' jieħu eżempju sabiħ immens. Jgħid, immaġinaw ikun hemm nemla għaddejja minn fuq il-pittura sabiħa li hemm pereżempju fil-Kappella Sistina. Hekk għaddejja minn fuq ras Adam jew xi personaġġ ieħor. Din kull ma tkun tara dik it-tikka spazju li għaddejja minn fuqha. Il-kapolavur ma taraħx in-nemla. U aħna l-istess. Aħna qisna dik in-nemla li għaddejjin minn fuq il-kapolavur ta' arti li ħalaq Alla. Aħna naraw biss il-biċċa tagħna u allura għalhekk nippanikjaw ħafna drabi għaliex billi m'għandniex il-viżjoni naraw il-geġwiġija ta' kuluri u ma nistgħux nimmaġinaw li dik il-geġwiġija ta' kuluri hija parti minn kapolavur enormi li Alla qiegħed jibni. Eżis semmija, Alla li hu mħabba qed jgħidlek l-istorja tiegħi hija mibnija ma' tagħkom u tagħkom hija mibnija miegħi. Ekku, kapolavur. Hemm storja li qed tinbena. Niskopruha minn hawn, imbagħad niskopruha fil-milja tagħha meta mmorru il-ġenna. Hekk isimgħu daqsxejn il-bniedem tal-fidi x'jagħmel, il-bniedem li jaf jistenna. Tajjeb int għal darba wieħed raġel li l-wieħed qaddis li kien imġarrab minn ħafna modi, tajjeb int dejjem ferħan anke minkejja li għandek dak it-tiġrib kollu. Mela ma tħosshomx int l-inġustizzji u d-disgrazzji li jiġu fuqek. Dak wieġbu iva inħosshom daqshekk u bħalek qallu. Feruni mela le, għandi ġismi u qalbi pjaga waħda. Qallu dak ir-raġel, allura għaliex ma tirreaġixxix, għaliex ma tgergirx, għaliex ma teqritx, għaliex ma tirrabjax, għaliex ma tibkix. Għandek xi ingwent speċjali? Iva, qallu għandi ingwent speċjali. Qallu x'inhu dan l-ingwent? Isimgħu daqsxejn eżis semmija. Qallu kontra l-persekuzzjoni tal-bnedmin kontra l-sin ħażin tan-nies jiġifieri għandi l-balzmu, għandi jiġifieri il-mediċina tal-modrija u tat-talb. U isimgħu issa kif se jispiċċa. U meta l-ferita tagħmel id-demm, meta tweġġa ġifieri għax jiġu mumenti li verament tweġġa, allura jiena nibda ntenni dawn il-kliem. Il mio buon medico lo vuole. It-tabib tajjeb tiegħi dan irid bħalissa.
il-mio buon medico, l-ovvole, dan irid, it-tabib tajjeb tiegħi. Issa. Ekku eżis semmija, dan huwa l-erf u veru. Dan huwa s-sigriet bażikament tar-rebħa. Dan ifisser tafda il-mio buon medico l-ovvole. Ekk irrepetuha spiss fiċ-ċirkostanzi preżenti u ibsa li tinsabu fihom. Ekk hija issa eżis semmija namlu pawsa mużikali u nisimgħu silta verament sabiħa li jisimha What a friend we have in Jesus, hekk ngħidulu. Iva, intu l-uniku ħabib li tħobbna immensament, li qiegħed dejjem hemm biex tismana, tfarraġna u tixxerja magħna kull ċirkostanza ibsa li tnikkitna fil-ħajja tagħna. Nisimgħuha. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. And what a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptations? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Eżis semmija, interessanti ħafna kif sejrin naraw li immedjatament wara r-rebħa li jagħmlu fuq Ġeriko, l-awtur tal-ktib ta' Ġożwe kapitlu 7 ipinġilna issa propju telfa. Rebħa enormi immedjatament wara telfa. Telfa li huma jagħmlu kontra l-belt ta' Aj li kienet ħafna iżgħar 12,000 ruħ kull ma kien fiha. Belt ħafna iżgħar minn Ġeriko. Belt li huma ekku qalu se jerbħuha f'jumejn u tilfu. Hija l-unika telfa li ġarbu f'7 snin. Imbagħad taqrawha intom interessanti ħafna l-istorja jien m'għandix dan iċ-ċans. U jiena nara li l-fatt stess li l-awtur iġiba immedjatament wara r-rebħa tista' tenna ħalli nifhmu għaliex nitilfu. L-ewwel rajna x'għandna nagħmlu ħalli nirbħu, qegħdna nitgħallem nafda, nitgħallem nobdi, nitgħallem niskot u nitgħallem impaċċpaċ ma' Alla. Issa ħanaraw daqsxejn għaliex aħna nitilfu. U waħda mir-raġunijiet għaliex huma tilfu hi għaliex huma kienu self-confident, mimlijin wisq bihom infushom. M'hemmx sitwazzjoni eżis semmija qar minn meta inħossuna mimlijin, kburin wara xi rebħa. Ħafna drabi forsi dan esperimentajnieh anki aħna fil-ħajja tagħna. Wara xi suċċess fil-pubbliku, il-mulej ippermetta li aħna nagħmlu xi dnub fil-privat. U nifhem għaliex is-suċċess, ir-rebħa toħloq ġewwa fik ekku ċertu sikurtà.
Hemm kastell ta' ġew Edinburgh, Skozja, li jintrebaħ darba biss fl-istorja tiegħu u r-raġuni hija sempliċi ħafna. Dan huwa kastell mibni tajjeb ħafna, infatti qatt ma ntrebaħ li f'darba. Dan il-kastell naħa għandu l-iswar u naħa għandu l-irdum. Allura huma x'kienu jgħidu? Kienu jgħidu hawnhekk żgur ħadd ma jitla' għax kien impossibbli li titla' baħar imbagħad irdum wieqaf immens, allura kienu joqogħdu għassa minn kull naħa. Però fejn l-irdum itraskuraħ. Sakemm darba kien hemm grupp li rnexxielu jitla' u ħadhom għall-arrieda. Issa, x'kienet il-problema? Li huma kellhom dik is-sikurtà. Ħaduha for granted li ħadd ma jitla'. Għalhekk intu jien irridu noqogħdu għassa l-ħin kollu u noqogħdu għassa anki bħalma ġajtilkom importanti fedeltà fejn jidħlu affarijiet żgħar. Għax hekk ix-xitan inħallih jagħmilli fetħa fis-swar ikissirni, fetħa ta' żgħira ikissirni. Għalhekk importanti li ma tinżlux għal kompromessi fil-ħajja tagħkom spiritwali, għax kompromess żgħir jeqridna. Ix-xitan jinqeda bih ħalli jwaqqa, ħalli jkisser il-ħajt. Ponta żgħir ġvera tista' tagħti bidu għal kanser. Fil-ħajja spiritwali m'hemm xejn żgħir. Fuq kollox, dawn ir-rebħa li jagħmlu fuq Ġeriko m'għamluhiex huma kif rajna. Ir-rebħa Alla għamilha lilhom ma tom l-ebda saħħa speċjali. Kien Alla li rebbaħhom u malajr għamluha tagħhom. Mela importanti ħafna u ġveru li r-raġuni tat-telfa tal-belt ta' Għajr kienet għax kienu ħafna konfidenti fihom infushom. Noqogħdu attenti minn dan eżis semmija. It-tieni ħaġa interessanti, ħaġa li Ġożwe ma għamilx darba hija li huma ma kkonsultawx ruħhom ma' Alla qabel ma attakkaw. Qabel ma attakkaw Ġeriko, ikkonsultaw ruħhom ma' Alla tiftakru qalu x'nagħmlu nattakkaw jew le. Qabel ma attakkaw il-belt ta' Għajr, tant il-problema ħassewa żgħira li qalu le m'hemmx għalfejn ikkonsultaw ruħna ma' Alla. Ħafna drabi hija ħasra li aħna ninsew propju l-ikbar allejati, jiġifieri l-Alla, ma nikkonsultawx. X'nagħmel pereżempju? Inċempilla l dik jew ma nċempillix? Nitkellem jew ma nitkellimx bħalissa? Nattakka jew ma nattakkax? Nikkonsulta ruħi, ħalli l-mulej bil-mod idawwalni jgħidli hu x'nagħmel. Alla u imħabba, jimpurtah mill-ġlidiet tiegħi u tiegħek. Wara kollox, huwa jrid jagħmel kollox. Huwa s-soluzzjoni. It-tielet raġuni tat-telfa hija li wieħed minnhom ma obdix. It-telf ġara mela għax ma kkonsultawx ruħhom ma' Alla u għax kien hemm nuqqas ta' obbedjenza. Wieħed ma obdix, imma id-dnub ta' dak il-wieħed effettwa lill-oħrajn. Bħalma id-dnub li inti tagħmel waħdek mingħajr ħadd ma jinduna jaffettwa lil ta' madwarek kollha. Għax jitfa' bħal eżost li jċajpar l-atmosfera ta' madwarek kollha. Għalhekk ma tistax tgħid jiena x'importani, l-importanti li nkampa jiena. Għax il-ħajja tiegħek bil-fors hija marbuta mal-oħrajn u jekk tweġġa' inti ħanweġġew kollha u jekk inti m'intix fil-grazzja t'Alla aħna wkoll se nbagħtu l-konsegwenzi bħal meta aħna ngawdu l-konsegwenzi tal-qdusija tiegħek. Meta persuna taraf tħobb il-Ġesu ikun frott kbir għal snin u snin kbar, speċjalment meta aħna maqudin, meta nkunu fil-grazzja. Imma sfortunatament, kif għedt, jekk inti m'intix fil-grazzja t'Alla, aħna wkoll se nbagħtu il-konsegwenzi miegħek. Nkunu maqudin miegħek fid-dnub. Tajjeb nifhmu għamela din li d-dnub tiegħi jaffettwa lill-oħrajn. Nevitaħ. Kien xtaqt nispiċċa din il-parti dwar Ġożwe billi nsemmalkom xi rebħiet kbar ħalli tifhmu dak li qiegħda ngħid. Minix nitkellem fuq affarijiet tad-dinja l-oħra eżis semmija, imma qed nitkellem fuq affarijiet normali li naħseb huma within reach tagħkom ilkoll.
Isimgħu din litra ta' waħda mara minn Milan. Il-bieraħ irċevejt lezzjoni li ma ninsa qatt. Mort l-isptar ħalli nżur waħda qariba tiegħi li milux ġiet operata għax kellha tumur tas-sew ikraħ. Din il-qariba kienet taf li hija kellha tumur u minkejja dan kienet ħafna serena, kienet ħafna kalma. Billi kienet ħafna muġuwa però jiena suġġerejtilha li forsi aħjar titlob lin-ners ħalli jagħtuha xi kalmanti ħalli hija tkun tista' tistrieħ għall-inqas bil-lejl. Hija weġbitni, isimgħu din is-semija, weġbitni li ma tistax torqod għaliex il-mara li għandha qrib tagħha fis-sodda li hija gravi iktar minnha għandha bżonn ta' assistenza, speċjalment bil-lejl. Infatti, fil-każ ta' bżonn, hija ma tistax issejjaħ lin-ners u għalhekk ikolli insejjaħ in-ners jien. Araw qalet, ma nistax norqod jiena għaliex din taħdejja tkun miġuwa. U jekk ikollha bżonn, jien irid insejjaħ in-ners. Ekku, din il-mara tispiċċa tgħid din tal-ittra, kont naħseb li din il-qariba tiegħi hija mara normali, sempliċiment mama brava u mara tajba. Indunajt li hija ħafna iktar. Ekku, din hija r-rebħa li kont qed nitkellem minnha. Ma norqodx ħalli nkun nista' ngħin xi ħadd li huwa iktar muġuħ minni. Storja oħra is-semmija. Il-21 ta' frar tas-sena l-oħra jiena ktibt lill-oħti Adele għaliex kellha marda serja. Hija ma qalet xejn lil ħadd, lanqas lili, anke jekk dawn l-aħħar konna ngħixu flimkien jiena woħdi. Sal-aħħar jum hija baqgħet tmur fl-uffiċċju, imbagħad ċertu mument ċedew riġleha u ħaduha mill-ewwel l-isptar. Għalija din oħti kienet qisha t-tieni jom. Staqsejta, imma Adele, għaliex għamilt dan il-ġen? Għaliex meċċa l-inqas lili ħalli ma nġalekx dbati? Weġibitni, oħt, jiena metlekx, ħalli ma nġalekx dbati juntu ukoll bil-mart tiegħi. Araw ir-rebħa li fuqha qed nitkellem jiena. Din hija r-rebħa. Ma nġalx lil ħaddieħor ibati. L-aħħar fatt, rebħa oħra. Dawn huma każi kollha veri, Kont Bejrut fi sptar, dan huwa qassis li qed jirrakkonta. Kont Bejrut fl-isptar, kien hemm ħafna feriti tal-gwerra. Jum minnhom ritnati ż-żejt tal-griżma lil ħafna nies. Sibt waħda mara bil-ġisem tagħha kollu bil-ġibs, marbuta fis-sodda, qarbinta. Imbagħad staqsejta, x'ġaralek? Qalt li, Fader, il-ħadd li għadda jimmort il-qudies mar-raġel tiegħi mat-tifla l-unika waħda li għandi ta' 10 snin. Imbagħad stedinna l-pranzu lil mamà tiegħi, lill-oħti u l-kunjata. Meta nfaqet bomba propju ftit il-bot mid-dar tagħna li qerdet għal kollox id-dar tagħna. Dil-bomba qatlet lir-raġel tiegħi, lit-tifla għażiża tiegħi, lill-ommi, l-oħti u lill-kunjata. U jiena qiegħda hawnhekk quddiemek bħalma qed tara. Din il-mara bdiet tibki ħafna u jiena saċerdot quddiem din it-traċedja anki jiena bdejt nibki. Hija ħarset lejja u qalt li, Fader, inti saċerdot, ġejt hawnhekk biex tinkoraġġini u qiegħed tibki. U jien weġibta, quddiem traċedja bħal din jibki anki l-ġebel. Hija qalt li, Fader, hawnhekk l-isptar, minkejja kollox, minkejja li jiena tlift kollox, jiena skoprejt li Alla huwa mħabba. Araw ir-rebħa
Emnuni ħbieb, xi ħaġa tassew qawwija ikompli dan il-Fader. Hija temmen li minkejja kollox Alla huwa mħabba. Hija xi ħaġa tassew stupenda qed ikompli jgħid dan is-saċerdot. Jien għedtilha, Sinjura, qabel ma ġejt għandek, għaddejt ħdejn ħafna żgħażagħ feruti, ippruvajt inkellimhom fuq Ġesu, ippruvajt inqararhom, kollha rrifjutaw. Ħadd minnhom ma rid iqer, huma rrabjati ħafna kontra Alla. Jekk jogħġbok, itlob għalihom. L-għada u din hija l-verità ħbieb, l-għada jien għaddejt l-ewwel għand dawk l-istess żgħażagħ li l-bieraħ kienu jirrifjutaw u ma ridux iqerru. Ħafna minnhom kienu mibdulin. Niftakar wieħed b'mod partikolari li kien feroċi kontra tiegħi, saret itini xeba tant ma rridx lil Alla. U llum l-għada jiġifieri rid iqer. Ir-rebħa. Din hija r-rebħa. Jiena mort għand dik il-mara u għedtilha, imma x'għamilt? Fader, weġbitni, il-lejl kollu il-ġibs beda jaħraqni ħafna beda jaħraqni ma' ġismi kollu. U jiena kull ħin bdejt ngħid għal dawk iż-żgħażagħ mulej, għal dawk iż-żgħażagħ mulej, għal dawk iż-żgħażagħ iva mulej, noffrilek dan l-uġieħ. Din hija r-rebħa li kont qed nitkellem fuqha. Din hija r-rebħa ta' Ġeriko, qed nitkellem fuq affarijiet mhux kbar u ġveru li anki intom tistgħu tagħmlu eżis semmija għax l-imħabba ta' Alla hija ħafna ikbar mill-uġieħ, hija ħafna ikbar mid-tbatija. Hekk nispiċċa billi nsellmu lil Madonna ħalli anki hija tkun tista' titfa' xi żerija ġewwa l-qalb tagħna minn dak li jingħati llum, ħalli bil-mod il-mod din iż-żerrija tikber u tagħmel il-frott ġewwa fina. Ekku bil-għajnuna t'Alla u x'vera spiċċajna dwar dan il-personaġġ tant importanti, għallimna ħafna u x'veru Ġożwe, issa jekk Alla jrid darb'oħra nistiednu personaġġ ieħor. Hekk fil-waqt li nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm, insellimlek il-paċi miegħek. Father, I place into your hands the things that I can't do. Father, I place into your hands the times that I've been through. Father, I place into your hands the way that I should go, for I know I always can trust you. Father, I place into your hands my friends and